Gburi li votajt favur bidliet pożittivi li jassiguraw l-ugwaljanza fis-soċjetà. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela meta iltaqa' mal-Kunsill Konsultattiv tal-LGBT f'Kastilja. Dr. Abela assigura li l-Aġenda Liberali tal-Gvern se titkompla għaliex dan huwa Gvern li jemmen fl-ugwaljanza u kontra d-diskriminazzjoni. Kelma li fi kliemu għandha tiġi eliminata mid-dizzjunarju biex ħadd ma jibqa' jħares lejn ħadd b'mod diskriminatorju. Il-Prim Ministru nota li ħafna pajjiżi qed iħarsu lejn Malta b'mod pożittiv u jaraw lil pajjiżna bħala eżempju għal ħidma fis-settur. Qal ukoll li aktar minn kollox hija bidla fil-kultura għaliex iż-żmien wara l-kontroversja fl-2014 mat-dħul tal-Unjoni Ċivili, il-poplu sar aktar tolleranti. Dr. Abela qal li dan il-Gvern se jkompli jaħdem biex ikun hawn aktar għarfien u kampanji ta' edukazzjoni ħalli jibqgħu jiġu implementati affarijiet li jħallu bidla pożittiva fil-ħajja ta' dawn il-persuni. Min-naħa tagħha Sinzja Kirkop fisem il-Kunsill Konsultattiv tal-LGBT kellha biss kliem ta' tifħir għall-bidliet pożittivi li saru. Elenkat l-Unjoni Ċivili fl-2014, il-liġi tal-identità tal-ġeneru fl-2015, il-projbizzjoni tat-terapija tal-konverżjoni fl-2016, l-introduzzjoni tal-ittra X għal min ma jidentifikax ma' sess femminili u maskili fl-2017 u l-liġi ta' żwieġ indaqs fl-2018. Qalet li dawn il-bidliet legali waslu biex tinbidel b'mod pożittiv l-attitudni tas-soċjetà. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi li tkellmet dwar il-bżonn ta' kampanji edukattivi ta' prevenzjoni kontra mart trasmess sesswalment. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.